Il-Kummissjoni Ewropea tista' titlob aktar informazzjoni mill-awtoritajiet Maltin dwar il-proġett imlaqqam CentralLink. Il-Kummissjoni Ewropea qalet dan f'risposta għal mistoqsija parlamentari li saret mill-MP Francis Zammid-Dimek. Bil-proġett CentralLink, parti kbira mill-lokalità ta' Ħattart se tinqabad bejn żewġ toroq prinċipali u ammont kbir ta' art, inkluża art agrikola u saqwija, se tispiċċa tinqered flimkien ma' ħafna siġar. F'mistoqsija indirizzata lill-Kummissjoni Ewropea, l-MP Francis Zammid-Dimek staqsa dwar l-impatt ta' infrastruttura tat-toroq fuq ir-residenti, il-bdiewa u ċ-ċiklisti. U qal li l-proposta CentralLink Project qed iwassal għal ħafna partijiet interessati li qed iħossu li se jintlaqtu mill-proġett, bħalma huma residenti li jgħixu fit-toroq mill-quta, il-bdiewa li għandhom art ma' ġenb dawn it-toroq u ċ-ċiklisti. Skont Zammid-Dimek dawn qajmu bosta tipi ta' tħassib dwar il-proġett. Tħassib iċċentrati madwar il-fatt li traffiku u l-emissjonijiet li jirriżultaw ser jinġibu eqreb lejn djarhom. Medet estensivi ta' art agrikola se jintużaw għal toroq u s-sikurezza ta' ċiklisti tista' tiġi kompromessa. Barra minn hekk jidher li ma saret ebda valutazzjoni tal-impatt soċjali jew tat-traffiku. Iktar minn hekk il-partijiet interessati sostnew li huma ma ġewx ikkonsultati. Quddiem dan kollu u staqsa lill-Kummissjoni Ewropea jekk tħoss li l-mod kif dan il-proġett qed jiġi propost jirrifletti l-ispirtu u l-prijoritajiet tal-Fond Ewropew li bih se jsir dan il-proġett. Fir-risposta tagħha l-Kummissjoni Ewropea qalet li CentralLink Project kien għadu fl-istadju tal-għażla meta ġie ppreżentat u li jekk il-proġett jintażel biex jingħata fondi mill-Unjoni Ewropea, il-Kummissjoni Ewropea tista' titlob aktar informazzjoni mingħand l-awtoritajiet Maltin biex jiżguraw il-konformità mal-leġiżlazzjoni u l-politika ta' trasport sostenibbli tal-Unjoni Ewropea. Jirriżulta li jekk il-proġett jitlesta permezz tal-Fond ta' Koeżjoni tal-Unjoni Ewropea, irid ikun hemm rispett lejn numru ta' prijoritajiet, fosthom li l-investiment ikun jinkludi l-konservazzjoni u l-protezzjoni tal-ambjent, il-protezzjoni u r-restawr tal-ħamrija u miżuri għat-titjib ta' sistemi ta' trasport li ma jagħmlux ħsara lill-ambjent, fosthom b'livell baxx ta' storbju. Fil-jiem li għaddew il-Kunsill Lokali ta' Ħattart approva mozzjoni li topponi l-proġett CentralLink kif qed jiġi propost mill-Gvern.